Talba ta' mħabba. Mulej, għamilni strument tal-paċi tiegħek. Fejn hemm il-mibeda, ħallini nħeġġeġ l-imħabba. Fejn hemm il-ħtija, ħallini nferrex il-maħfra. Fejn hemm id-dubju, ħallini ndaħħal il-fidi. Fejn hemm il-qtieħ il-qalb, ħallini nqawwi t-tama. Fejn hemm id-dlam, ħallini nkebbes id-dawl. Fejn hemm in-niket, ħallini nferrex il-ferħ. La tħallix li iżjed nfittex li nkun imfarraġ milli nfarraġ jien. La tħallix li iżjed jifhimni ħaddieħor milli nifhem lil ħaddieħor jien. La tħallix li iżjed inkun maħbub milli nħobb jien. Għaliex meta nagħtu aħna naqilgħu. Għaliex meta naħfru aħna niġu maħfura. Għaliex meta mmutu nerġgħu nittwieldu għal ħajja ta' dejjem.